tard wisq biex tibni ħajtek mill-ġdid. Hekk qaltilna mara li sena ilu daħlet ilha l-ħabs u llum qed isegwi programm ta' riabilitazzjoni mid-droga flimkien mat-tarbija tagħha. Iltqajna magħha fil-Komunità Santa Marija fejn bħalissa 22 persuna li qed isegwu programm ta' 14-il xahar li jkun maqsum fi 3 fażijiet. Meta spjegatilna l-istorja tagħha ħaditna lura l-meta daħlet il-ħabs b'xarejn tqala. Qaltilna li l-biża waqt li kienet qed iġġorri tarbija fil-ħabs ma naqset xejn u l-opinjonijiet minn dawk ta' madwarha menux bħal li tqala qatt ma tista' tirnexxi fil-ħabs u li t-tarbija ma kienitx se tgħix. Minkejja dan kollu kienet determinata li taħdem għal ġid tat-tarbija u żomma magħha. Bqajt nisfida jiena tina dil-baby ma rridx li jieħdu ili, din hija tiegħi m'iniex ħanaċċetta, għamilt minn kollox, ħdimt fuq li ħdimt, qatt attent ħafna l-behavior, min jaf kemm il-darba qabżit li u ma tkellimx, mort ġo ċella u żvugajt waħdi. Dejjem żammejt lilha qudiem għajnejk. Dejjem żammejt il-baby qudiem għajnejja u li dil-baby ma ħaqix li tmur ma' xi ħadd ma' xi familja oħra li jiena fl-aħħar mill-aħħar qatt ma ħankun naf u mhix ħajħobbuha biżżejjed bil-mod li nħobbha jiena. It-tarbija ta' skop u wara li twildet żammita magħha ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin. Hawnhekk qaltilna li ma kien jonqosha xejn u meta l-ħċar ġie l-ħsieb biex tapplika l-programm ta' riabilitazzjoni biex tkun tista' trabbi lil binta il-bogħod mill-ħajja tal-vizzi u l-kriminalità. It-talba tal-hom ġiet milquha u issa ilha aktar minn 3 xhur issegwi l-programm ta' riabilitazzjoni offrut mill-Aġenzija Setqa fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali fil-Komunità Santa Marija f'Ħalluqa. Anke hawnhekk l-hom qed tingħata l-opportunità li fil-waqt li taħdem fuqha nnifisha trabbi lit-tarbija. Hija qaltilna kif fil-programm qed tesperjenza mumenti li kienet ilha snin ma tesperjenza f'ħajja iddominata mis-sustanzi. Nesperjenza momenti li kontili ma nesperjenza bis-saħħa tal-programm li kontili ma nesperjenza fajti, speċjalment f'din l-istruttura tal-miliet kont kuntenta b'affarijiet li laqas niftakar l-aħħar li kont kuntenta, ħarġuna ħafna ġifieri kemm ħafna attivitajiet. Kuntentizza f'affarijiet żgħar li fil-ħajja ta' droga ma jtikx li jkollok dil kuntentizza li jiena ili ma nħossni kuntenta hekk. Żmien twili li ma nkun kuntent hekk u hawnhekk u rewni li possibbli li terġa' tibda ħajtek minn ġdid. Il-mara kienet realistika, qaltilna li huwa diffiċli ħafna biex wieħed jaqta' droga, iżda bl-istess mod irid jifhem il-konsekwenzi kbar u serji li ġib magħha u jażel li jgħix ħajja il-bogħod minnha. Droga tik ta' dak il-ħin u laqas nista' tgħid it-tik ta' dak il-ħin għax ma nsi tidħol ġo fik sewwa droga fis-sens tiġi toħodha biex tibqa' normali, mhux biex ma tibqa' tħoss xejn, just tiġi habit, tiġi addiction, tiġi ma tistax tgħix mingħajrha. Ma tibqax tirreaġixxi bil-mod li tirreaġixxi normali, ma tibqax tiffunzjona il-mod l-istess mod. Taf kif l-unika enerġija li tagħti hija l-enerġija biex tara kif ħadd tuża d-droga. Illum il-ġurnata jekk nuża din l-enerġija li kont nuża barra, nemmen li kulħadd jista' jagħmilha jekk nużaw l-istess enerġija fil-pożittiv li konna nużaw fin-negattiv. Hija kellha messaġġ b'saħħtu għal min qed isegwi programm u jaffaċċja mumenti taqtih il-qalb. Qatt mhu tard wisq, iż-żmien li tagħmel ġewwa l-programm mhux żmien mitluf, speċjalment meta tikkompara żmien li qattajna nbagħtu fit-triq, mhux xejn fejn sera programm. Għandek min jieħu ħsiebek, għandek is-sapportu għandek.